Għajdu li intom l-aħwa, mux il-kol kemm aħna nixtiequ nkunu parti minn knisja, parti minn ġema fejn inħossuna aċċettati, ħossuna sikuri, mewuna biex inkomplu nimmaturaw u nikbru bħala persuni u bħala kristjani, ċertament li l-kol kemm aħna nixtiequ vera dan. Però konna ngħidu b'niket ukoll, da mhux dejjem il-każ. Kultant f'xi ġemat jiġri l-oppost. U l-Knisja tkun il-post fejn l-individwu jesperjenza xi forma ta' abbuż. Jista' jkun abbuż fiżiku, abbuż sesswali, abbuż psikoloġiku u anke abbuż emozjonali. Il-fokus tagħna kif smajtu f'din it-taħdita se jkun speċifikament fuq l-abbuż spiritwali. U dan huwa distint minn dawk il-forom oħra ta' abbuż, mod speċjali l-abbuż emozjonali u anke psikoloġiku. Għaliex, għalkemm fl-abbuż spiritwali hemm dal-abbuż ukoll, però mhux l-istess ħaġa. Għaliex fl-abbuż spiritwali Alla l-Iskrittura mqazza jew reliġjon jintużaw biex persuna tkun sfurzata u mġela tagħmel xi ħaġa ħafna drabi kontra ir-rieda u l-konvinzjoni personali tagħha. Għalhekk li għandi f'moħħi f'dal-ħin li għandna qudiemna huwa l-ewwel nett fl-ewwel parti fil-qosor ħanati raġunijiet għala ddeċidejna nittekiljaw din il-problema. Imbagħad anke biex ngħinkom tifhmu ftit aktar is-suġġett, fit-tieni u fit-tielet parti ħanaraw x'inhu l-abbuż spiritwali u anke x'inhuma l-karatteristiċi primarji tiegħu. Ħanqattawna iktar ħin fil-fatt f'dawn iż-żewġ partijiet. Fir-raba' parti ħansemmi wkoll xi effetti li l-abbuż spiritwali jħalli fuq min jesperjenzah, l-effetti negattivi prattikament. Imbagħad finalment fl-aħħar parti nixtieq nindirizza kelmtejn dawk li jew esperjenzaw l-abbuż spiritwali jew saħansitra bħalissa qegħdin jesperjenzawh. Mela l-ewwel nett, x'inhuma l-mottivi? Din nixtieq li niċċara sew ħalli ma jkunx hawn min jakkużana illi għandna xi motivi ulterjuri oħra, xi motivi ħżiena. Qabel xejn mhux il-gost u l-pjaċir tagħna u ma nixbgħux ngħidu għalih, illi nittrattaw dal-problemi. Daw is-suġġetti ma nagħmlux hekk bi pjaċir, anzi nagħmlu hekk b'dover. Alright, b'dover għaliex inħossu dmir li mhux biss nippretkaw il-verità, imma wkoll fejn naraw l-errur nikxfuh. Dak huwa dmirna. Meta l-Apostlu Pawlu kiteb lil Titu mhux biss qallu jaħtar presbiteri, pastors, imma wkoll kien taħ lista speċifika tal-karatteristiċi li kellu jfittex f'dawk l-irġiel li jagħżel. U fosthom lista mill-isbaħ jgħidlu illi s-sopristan tantu jkun raġel kapaċi kemm jeżorta bid-dottrina korretta, kif ukoll jikkonfuti, jiġifieri jikxef u juri l-errur lil dawk li kontradixxu. Nippritkaw il-verità u wkoll nikkonfutu u nikxfu l-errur. Dak huwa d-dover tagħna. L-ikbar u l-iktar mottiv primarju illi aħna għandna fil-nittrattaw da suġġett tafu x'inhu? Aħna nħobbu l-Knisja ta' Sidna Ġesu Kristu. Aħna nħobbu il-ġemat. Aħna nħobbu l-aħwa kollha li attendu f'dal-ġemat, anke dawk illi forsi ma jaqblux magħna 100% fid-dottrina. Il-daw aħna inħobbuhom. U Alla uxut ta' dan, Alla uxut ta' dan. U ma rridux naraw il-ġemat, ma rridux naraw il-Knisja ta' Kristu marida, dgħajfa, tiddeterjora u titkisser, le. Anzi rridu nagħtu semna biex naraw tissaħħaħ, tinbena u tisbieħ aktar milli hi. U għaldaqstant il-motiv primarju u nenfasizza dina huwa sabiex nibnu u mhux inkisru. Aħna rridu nibnu u qatt inkisru. Mhux biss, aħna konxi wkoll li dil-problema teżisti fostna. Teżisti fostna. Allura ma rridux noqogħdu nibżaw jew nistħu nikkonfrontawha kif jagħmlu xi ħud. Nagħlqu ħajna le. Irridu ħanajdek nindirizzawha. Irridu nitkellmu fuqha, irridu nikxfuha u rridu li min qed jabbuża inżommuh responsabbli, accountable. Għalfejn, ħalli mhux jibqa' jagħmel li jrid, ħalli mhux jibqa' jabbuża minn persuni, le.
Allura nħossu ċertu responsabilità. U wkoll min qed jiġi abbużat ma jitħallix ifendi għal rasu, imma nurruh li aħna qegħdin hemm għalih nissapportjawh. Mottiv ieħor huwa wkoll li nixtiequ naraw aktar konsapevolezza, aktar awareness fil-membri u fil-leaders tal-knejjes tal-possibilità li l-abbuż spiritwali jiġri. Jista' jiġri, mhix xi ħaġa barra minn hawn. U allura importanti illi nitkellmu fuq, mhux biex issa wara nisemgħu dal-messaġġ insiru paranoid, nibdew naraw l-abbuż spiritwali kullum kien bħal meta jiġri tagħmel xi pritka fuq ix-xitan tibda tara xi jatemmu kullum kien. Le, orrajt mhux dak l-iskop, imma biex jekk u meta l-abbuż iseħħ nindunaw bih u nittakiljawh, mhux inħallu ħaddi iżu xejn mhu xejn. Mottiv ieħor huwa inħossu bżonn li waslukom informazzjoni ċara. X'inhu dal-abbuż spiritwali? Għalfejn importanti li intkom ikolkom din l-informazzjoni. Għaliex biha tkunu kapaċi tidentifikaw l-abbuż tal-awtorità spiritwali u tiddistingwuh mit-tħaddim ta' awtorità biblika li l-iskrittura tafferma. Jekk ma jkollokx dan in-knowledge ħadd tfixkel. Qegħdin niftehmu mela rridu waslu din l-informazzjoni biex int tkun tinduna isma' da abbuż jew din hija l-awtorità kif suppost biblika. Fl-aħħar nett ukoll nixtiequ kif semmejtilkom inkunu vuċi għal dawk il-vittmi li ġarbu jew qegħdin iġarbu l-abbuż spiritwali u mhux kapaċi jitkellmu. M'għandhomx vuċi huma. Allura rridu ngħidulhom il dan nies li aħna konxi li qed ibatu li għaddejjin minn dan iż-żmien, nifhmuhom, nemnuhom mhux qed jivvintaw u lesti nissapportjawhom u ngħinuhom b'kull mezz possibbli. Dawn huma l-motivi l-aħwa u xejn aktar. Okay? Issa meta nitkellmu dwar l-abbuż spiritwali, irridu noqogħdu ħafna attenti għaliex ma jmurx ikun hawn xi ħadd li jifhem li qegħdin inwaqqgħu l-awtorità leġittima tal-għalliema u tal-leaders fil-knejjes. U anke maħniex nagħtu l-libertà ħanajt hekk nwaqqgħu s-sottomissjoni lill membri li jkollhom lejn dik l-awtorità. Assolutament. L-Iskrittura mqazza b'mod ċar f'diversi postijiet tgħallem u tafferma il-post u l-leġittimità tal-awtorità spiritwali korretta. Okay? L-awtorità spiritwali korretta tal-mexxejja fil-Knisja. Dak li tikkundanna u l-użu ħażin u l-abbuż ta' dik l-awtorità, l-użu midneb jiġifieri ta' dawk il-metodi, dawk it-tricks, dawk l-istrateġiji illi jintużaw biex individwu ikun ikkontrollat, ikun iddominat u mġiel jissottometti ruħu għal-lider. Mela biex inkunu ċari jekk pastor u presbiteru lilek javviċinak, jikkoreġik u jeżortak ma jfissirx li qed jabbuża minnek spiritwalment. All right? Irridu nkunu kapaċi niddistingwu kif u meta dal-eżerċizzju tal-awtorità biblika isir abbuż. Fejn hu l-lajn? Fejn hu l-lajn? Id-differenza bejn il-gwida spiritwali bżonn juża u l-kontroll abbużiv. Id-differenza bejn l-appell u l-eżortazzjoni biblika u l-isfurzar. L-isfurzar. Mela attenti, okay, biex ma niftemux ħażin. Dak li se ngħidu ma nixtiequx biex l-ebda mod li jwassal biex xi ħadd jinterpretah u jibda jħossu li allura ħadd ma jista' jgħalmu. Ħadd ma jista' jkorreġih għax jekk jagħmlu l hekk qed tabbuża minni. Le, mhux dak huwa l-iskop. Nerġa' ngħid, hemm lokal korrezzjoni. L-importanti huwa kollox huwa l-mod li jsir. Il-mod li jsir dak l-appell dejjem irdu nħallu l-individwu fil-libertà illi jażel jirrispondi għal dak l-appell tagħna meta, kif u bil-mod li jrid huwa. Mingħajr sfurzar żejjed. Hawnhekk huwa l-lajn irridu nagħtuh iċ-ċans, irridu nagħtuh il-wisa' nagħmillek l-appell imma rrid nagħtik il-wisa' biex twieġeb meta tkun les li twieġeb mhux meta rrid jien bil-fors. Okay? Importanti dana. Ħataqblu miegħi illi l-maġġor parti tal-pastors u l-leaders huma nies mill-isbaħ. Ngħidha ċertezza, rajja li ma jabbużawx min-nax afdat lilhom. Ħafna pastors jieħdu ħsieb in-nax tagħhom b'impenn, b'sabar b'ġentilezza u billi ħarsu prezz għoli tal-ħin, tal-enerġija tagħhom. Ma jisfurzawx, il-maġġor parti tal-pastors ma jisfurzawx
l-awtorità tagħhom u laqqas qatt jabbużaw minnha. Ma l-Apostlu Pawlu buċċhom il qudiem kapaċi jgħidu ma minna ħsara lill-ebda wieħed, ma kompromettejna lill-ebda wieħed, ma korrompejna lill-ebda wieħed, ma vvantaġġajna ruħna minn ebda wieħed. 2 Korintin 7:2. Kapaċi jgħiduha b'sinċerità ħafna pastors. Però dan ma jfissirx li ninjoraw in-numru żgħir. In-numru żgħir u hija minorità, ħankun ċar. In-numru żgħir ta' pastors li mhumiex hekk. Imma l-kuntrarju jiddominaw fuq il-merħla, bl-abbuż tal-awtorità li għandhom. Ġifieri dawn huma l-mottivi tagħna u importanti li jkunu ċari. Ħalli issa ngħaddu wkoll biex nibdew naraw naqra x'inhu dal-abbuż spiritwali, x'qed nifhmu sew. Meta bdejt nipprepara irrealizzajt aktar milli kont konxu kemm huwa suġġett kumpless, diffiċli u delikat. Emnuni u suġġett delikat u allura rridu nittrattawh b'ħafna għaqal. Forsi għalhekk ħafna nies jaħarbu minnu, għax huwa suġġett diffiċli ħafna. Però bl-għajnuna Alla nistgħu ngħidu ħafna affarijiet biex niċċaraw eżattament x'inhu. L-ewwel nett. Nistgħu nirreferu għalih b'diversi modi oħra, pereżempju, huwa kontroll sfurzat f'kuntest reliġjużu spiritwali. Dak li hu. Jew abbuż psikoloġiku u emozjonali marbut mal-fidi u mat-twemmin. Tal-abbuż spiritwali xi drabi jista' jkun sottili ħafna, jintħaddem fin, ġieli mhux ovvju u ma tindunax bih mill-ewwel u ħafna drabi speċjalment fil-bidu lanqas dawk li jkunu qegħdin jesperjenzaw ma jirrealizzaw illi qed jiġu abbużati spiritwalment. Iwa, normalment jista' jidħol fin. U għaliex ma jindunawx bih ħafna nies? Għaliex f'ħafna mill-każijiet l-abbuż spiritwali jintuża għalfejn biex lan il-viżjoni jew il-missjoni tal-Knisja jintlaħqu li hija xi ħaġa pożittiva. Mhux hekk kulħadd irid li lan u l-missjoni, il-viżjoni tal-Knisja tagħna jintlaħaq, imma ma nindunawx meta jsir abbuż spiritwali biex jintlaħqu dawn il-viżjonijiet, dan l-ideal. U allura ħafna drabi ma naqbduhx mill-ewwel. Jiġifieri l-abbuż spiritwali wkoll nistgħu ngħidu illi ġeneralment jinvolvi persuna f'pożizzjoni ta' awtorità. Jista' jkun pastor, jista' jkun elder, jista' jkun individwu li għandu ċertu influenza. Mhux fejn tkun pastor biex inti jkollok influenza fuq il-membri vera jew le. Tqajtu ma' nisek, mhumiex pastors imma għandhom influenza, għandhom reputazzjoni tajba li huma nistalla. Ġeneralment jinvolvi il-dawn in-nies. Għal darb'oħra ma jkunux ikun hawn xi ħadd li jaħseb li huma dan nies biss li qegħdin naqa' hemm fuq li abbużaw. Nista' niggarantilkom illi anki dawn jiġu abbużati. Kultant għandek koppja li jkunu strong u b'xi mod jinfluwenzaw il-pastor u jikkontrollawh. Kontrollaw huma. Mhux biss minn fuq, ħanużda dal-kliem għal isfel, anke minn isfel għal fuq. Għaw individwi wkoll li jintaqgħu ras imbras ma' nies u hemmhekk tara li jsir ċertu abbuż spiritwali. Ġifieri ma nagħtux l-idea li l-abbuż spiritwali tal-awtorità huwa biss mill-pastors jew leaders. Isir miż-żewġ naħat. Michael Kruger fil-ktieb tiegħu Bully Pulpit jiddeskrivi hekk. L-abbuż spiritwali u meta leader spiritwali bħalma hu pastor, elder jew xi leader ta' xi grupp Kristjan juża l-pożizzjoni ta' awtorità spiritwali tiegħu. B'tali mod li jimmanipula, jiddomina, jibbulja, jintimida lil dawk taħtu. U dan jagħmlu bħala mezz biex iżomm il-poter u l-kontroll tiegħu. Konvint li qed ifittex għanijiet relatati mal-Bibja u s-Saltna tal-Alla. Deskrizzjoni tajba ħafna tal-abbuż spiritwali. Ġifieri nistgħu nirreferu għalih bħala ibbuljar spiritwali. Spiritual bullying. Qatt smajtu b'ċertu Diotrefe? L-Apostlu Ġwanni il-dattali Diotrefe fit-tielet epistola tiegħu versi 9 jsemmih. Probabbilment dana kien xi mexxej, presbiteru jew anke xi persuna individwu kif għadna b'ċertu influenza fil-Knisja.
U Ġwanni l-Apostlu tal-imħabba, isemmih bismu, xi ħaġa li xi Kristjani jgħidulna ma naqgħod nagħmlu. Imma in-case Ġwanni semmih bismu. U f'daw żewġ tifrus mingħajr tidwir tal-ewża, kif ngħidu ma joqgħodx idur mal-ewża, jgħidilna ftit affarijiet fuq xejn sbieħ. U ħansemmihomkom fil-qosor għaliex dawn qed innutawhom ukoll f'lider abbużiv. L-ewwel jgħidilna li dan kien ħobb ikun l-ewwel. Ħobb ikun l-ewwel. Lider abbużiv jinsisti u jenfasizza u jfittex il-post ta' unur. Irid jidher hu. X'differenza minn ħafna pastors. Ħafna pastors. Milux kont qed nara video ta' Q&A, sessjoni Q&A, xi wħud kontu preżenti hemm. U min kienet imexxi waħda mill-mistoqsijiet saqsa il-pastor li kien hemm. Allura il-pastor, kif tixtieq lill-membri tal-Knisja jħarsu lejk? U l-pastor daħaqa u qallu aħjar ma ħarsu xejn lejja. L-aħjar li l-kol kemm aħna nħarsu lejn Ġesu. Mint x'differenza? Minn pastor abbużiv ħarsu lejja. Ħarsu lejja. It-tieni ħaġa li jgħid li da Diotrefes rifjuta li jirrikonoxxi l-awtorità tal-Apostli, ma laqax id-direttiva li Ġwanni kien ta' u li kienet waslet bitra, akkużhom inġustament bi kliem ħażin jiġvaqgħet isefsef kontrihom. Lider abbużiv rarament jissottometti lilu nnifsu verament lejn xi ħadd ieħor. Fil-verità rarament issibu sottomess. U wkoll ma jżommx lura milli jakkuża inġustament mingħajr kantunieri pastors oħrajn. Xejn, għalih iżam xejn, jaqbad u jispara kif ġi u fejn laqat bħal Diotrefes. Però jgħidilna aktar Ġwanni jgħidilna li dan la rid jagħti merħba lin-nies Alla. Ipprojbixxa għal dawk li xtaqu joffrulhom l-ospitalità x'kienu ġejjin nies evanġelisti minn barra, dan qallhom isma' jien mhux ħantihom merħba. Intom ara ma tuhomx merħba u l dawk li jażardaw jifqulu jiġifieri li ma jaqblux miegħu x'għamel skomunikhom. Keċċihom il-barra mill-Knisja. Ħansemmuha din, lider abbużiv ħafna drabi jipprojbixxi l-membri milli jidħaltu ma' Kristjani oħra. Jipprojbixxihom. U jirrabja u jirritalja ġieli anke b'attitudni aggressiva min ma jaqbilx miegħu. Eżatt. B'mod ċar l-aħwa tindunaw kif Diotrefes kien qed jabbuża mill-pożizzjoni ta' awtorità spiritwali li kellu. Bully spiritwali. Eżempju ieħor, forsi iktar kontemporanju ta' dan l-buljar spiritwali. Kont qed nara video klip, kien hemm dal-pastor u tikellem numru ta' membri li kienu f'ministeru. Qed ikellimhom jindirizzhom. U nnutaw x'qallhom, innutaw il-kliem, innutaw it-ton, l-attitudni. Qallhom dal-kliem għax qed jiġbdulu biex minn għalih ġifiet jagħmel xi ħaġa dan tajba. Imma raw il-bullying spiritwali fil-prattika, qallhom hekk. Ftit mill-ħafna biex ma noħdilkomx ħafna ħin, mid-diskussjoni li kelli ma' ħafna milkom, ir-rivelazzjoni li kelli hi li m'intkomx nista' talb. Tkellmuni biss minn aspett purament uman. Tatuni l-opinjoni tagħkom. Jien mill-banda l-oħra inkellimkom minn post ta' sigħa twal ta' talb. Taħsbu l-kwistjoni hi l-opinjoni tiegħi kontra l-opinjoni tagħkom? Kemm ma tafu xejn. Jien m'għandix opinjonijiet, imma viżjonijiet u kliem direttament mis-sema. Kif iġibek, kif bulijak spiritwali. Tajb ngħidu wkoll illi l-aġir abbużiv normalment ma jibdix mill-ewwel appena wieħed jingħaqad ma' ġemgħa, di tajjeb li nkunu konxi. Li spiss jiġri huwa li fil-bidu individu experience dak li ngħidulu perjodu ta' honeymoon. Tħall f'ġemgħa u jekk tkellmu dak li jkun jgħidlek sibt dak li kont qed infittex. Inħossni aċċettat, inħossni maħbub, inħossni stmat. Bdejt nesperjenza l-Alla hawnhekk bħal qatt qabel. Skoprejt veritajiet ġodda, sibt posti, issa sibt dak is-sense of belonging. U hekk għandu jkun, ħanedwa kif inhi. Jalla, kull min jiġi f'ġemgħa iħossu hekk. Però fejn hemm lider abużiv, wara xi żmien l-affarijiet jinbidlu. U l-perjodu ta' honeymoon jieqaf. U tibda realtà oħra. U meta jiġri dan? Li jiġri huwa wara xi ftit ta' żmien li persuna tkun attendiet, tibda tidħolna iktar il-ġewwa fil-ħajja tal-ġemgħa. Tibda ssir taf kif isiru l-affarijiet.
kif isiru d-deċiżjonijiet. X'qed jgħallmu verament il-leaders, il-pastor, x'qed jgħallem verament. U allura x'ħin jew appena dan jew din jażżarda jesprimi xi tip ta' nuqqas taqbil, jew appena juri xi dubju dwar dak li qed isir jew dwar dak li qed jintqal, jitlob imqarxi kjarifika jew spjegazzjoni ta' ġifi anke b'attitudni tajba. Jew jikkonfronta l-pastor, isma' dik il-ħaġa x'inhi spjegaħħi li naqra aktar. Tista' tgħid li dak ikun il-mument fejn jsir u jibda l-abbuż spiritwali fuq. Normalment hekk jiġri. Issa l-abbuż spiritwali jista' jkun kontinwu fuq perjodu ta' żmien twil u anke jista' jkun kultant, mhux importanti. Tafu kwalunkwe abbuż mhux importanti tkunx darba jew ħafna drabi, vera jew le. Immaġinaw l-abbuż sesswali. Tajtu hija darba, ħatajda żgur li le. Darba gravi biżżejjed, fuq perjodu twil gravi iktar imma xorta gravi. U l-abbuż spiritwali hu hekk, jista' jkun hemm każijiet waħdiet jew jista' jkun fit-tul. U normalment jiġri f'dak li ngħidulhom cycles, ċikli, jiġifieri. L-ewwel persuna jiġi abbużat spiritwalment, imbagħad immedjatament wara jesperjenza perjodu ta' kalma u ta' kwiet. U f'dal perjodu l-individwu jibda jgħid naħseb fimt ħażin ta' naħseb mhux hekk li jgħid tal-pastor, naħseb forsi kien naqra nervuż għalhekk ħatafni, u mela ħan ikkommettina iktar lin-nifsi, ħan nagħmel iktar sforz biex forsi noġbu. U hekk jiġri, però da żmien jerġa' sakemm terġa' tiġi l-opportunità oħra biex jerġa' jiġi abbuż spiritwali it-tieni, it-tielet darba. Normalment hekk jiġri ma jkunx kontinwu l-ħin kollu ma' persuna, imma jiġri f'ċikli ngħidulhom aħna. Fuq xi ftit informazzjoni fuq x'inhu l-abbuż spiritwali, ngħaddu għat-tielet parti biex naraw kif jingħaraf. D'importanti għadnija sewwa. Jiġifieri tajjeb nkunu konxi għaliex min jabbuża normalment ikollu pattern. Veri jew le, tafu għadi, pattern li jirrepetih mingħajr ma jaf. Bħalma ġieli ngħidu anke x-xita meta jittantana dejjem bl-istess pattern, vera juża ħafna drabi l-istess persuna f'awtorità li tabbuża. Normalment jintużaw l-istess metodi, mela dawn li ġejjin huma l-aktar karatteristiċi komuni. Komuni u ma jfissirx illi biex wieħed jikkonkludi li tiseħħ abbuż spiritwali trid tarahom kollha daw. Le, ġifi ħansemmilkom numru mhux ħażin, mhux bil-fors toqgħod bil-lista u qabel ma tittikjhom kollha ma tiddeċidix li tisir abbuż spiritwali. Ħafna drabi waħda tnejn li ta' minnhom biżżejjed. Nsemmihomkom ħalli tindunaw. Meta xi ħadd jażżarda ngħidlek jabbuża spiritwalment minnek jew minn persuna oħra. L-ewwel nett l-abbuż spiritwali jinkludi manipulazzjoni, sfurzar, pressjoni u sfruttament biex inti tikkonforma. Biex inti ssir u ssir il-forma ngħidlek jew tal-pastor jew anke ta' dik il-ġemgħa. Issirlek pressjoni biex inti issir taċċetta u taqbel ma' dik id-dottrina tal-Knisja, mal-viżjoni mħadna minn dik il-Knisja, mal-modi kif jaħsibha l-pastor. Din hija dan huwa l-abbuż spiritwali, għandek dik il-pressjoni. U l-vittmi spiss jirrakkontaw kif ġew sfurzati jagħmlu xi ħaġa. Jew jaċċettaw tagħlim sal-punt li ma kinux kapaċi jirrifjutawh. Li tajt ma nistax ngħid le, ikollok tajt iva bil-fors. Għal darb'oħra maħniex qed nitkellmu dwar appell. L-appell li jsiru, l-eżortazzjoni trid issir minn fuq il-pulptu, aħna nitkellmu fuq pressjoni żejda, ripetuta, manipulazzjoni. U dan isir b'diversi modi. Bniedem li jrid jabbuża spiritwalment u jrid jimmanipulak juża ħafna metodi. Fosthom juża frażijiet ngħidulhom. Jgħidlek għax il-mulej qalli. Issa titmunix ħażin hawn, minix qed ngħid li kull min juża dal-frażijiet jabbuża minnek kif muni tajjeb hawn. Jien qed ngħid li min jabbuża minnek spiss juża daw il-frażijiet. Ta' il-buwiex. Tajjeb għaliex jista' jkun bniedem sinċir u jaqsam il-kelma b'dal mod. Imma li żgur li dawn jintużaw minn min jabbuża minnek għax il-mulej qalli.
il-missier poġġa din f'qalbi għalik. Kelli ħolma. U issa saret moda, ġvit ħaġa ta' barra minna, u illi wkoll der li Ġesu. Kont fix-xawer, der li Ġesu. Titquxa, kont fis-sodda u daħal miegħi Ġesu der li u qal li hekk. L-aħwa, meta xi ħadd qed jgħidlek hekk, taf x'qed jgħidlek? Qed jgħidlek int ma tistax, ma taċċettax dak li ġej wara. Hekk qed jgħidlek prattikament, ma tistax tirrifjutah. Mhux ovvja ma tistax tirrifjutah, idderlu Ġesu da. Jew din, u qalla din ħaġa għalik ħa ngħidlu let ngħid lel Ġesu. Araw naqra, it-triks tkunux ingannati b'di-trik l-aħwa. Hija forma ta' manipolazzjoni spiritwali meta xi ħadd jiġi u qabel ma jibda jgħidlek xi ħaġa jużalek dan it-termini u ħafna drabi jużhom dik iċ-ċertu konvinzjoni. Alright, u dan nerġa' ngħid isir mill-pulptu u jsir anka one-on-one taf inti meta nitkellmu ma' xulxin. Dejjem għalfejn. Żgur mhux għall-benessri tiegħek, żgur. Mhux għax jixtieqlek il-ġid, imma biex tintlaħaq ħafna drabi l-aġenda personali tiegħu. Għalhekk dak ħafna pressure, għalhekk. U nerġa' ngħidilkom ħalli ħadd ma jfhimna ħażin, ma jfissirx li kull min juża dak termini qed jabbuża. Assolutament mhux hekk, il-kontra anzi. Ta' l-aħwa ħadd lanqas il-pastor m'għandu dritt iġelek tagħmel xi ħaġa li inti m'intix konvint li għandek tagħmilha. Ħadd. Alright, jappellalek iva. Jeżortak iva, jinkoraġġik b'ċertu entużjażmu iva, imma mhux jisforzak. Mhux iġalek bil-fors tagħmilha. Le, dak huwa abbuż spiritwali. Qatt m'għandek tieħu azzjoni kontra r-rida tiegħek, kontra l-intelligenza tiegħek, kontra l-kuxjenza tiegħek. Għax il-pastor qalli nagħmel hekk. Le, importanti. Okay? Il-pressjoni m'għandha qatt issir għax hemmhekk l-awtorità tinqaleb f'abbuż spiritwali. Ukoll min jabbuża spiritwalment minnek normalment ikun irid jikkontrollalek il-ħsieb. U l-imġiba tiegħek dak lan għalhekk irid jikkontrollak bażikament bħal manipulazzjoni, mhux hekk normalment ukoll jikkontrollak biex blużu ħażin u l-abbuż tal-iskrittura. Dik l-arma. Dik l-arma. U allura ħajikwotalek barax ta' vrus. Jibbombardjak bi vrus, waħda wara l-oħra dan, li inti jaqas kultant ċans taħseb fuqhom, u ħafna drabi barra mill-kuntest. Ittik spjegazzjonijiet ta' daw il-vrus li 99% laqqas ikunu għandhom x'jaqsmu mal-messaġġ li dawk il-vrus suppost iwaslu li kien ma jużah l-iskrittura jibbombardjak biex inti wow. Ma tistax ma taqbilx, ma tistax ma tirrispondix. Dan naraw għal darb'oħra isir minn fuq il-pulptu u anka b'mod individwali ras imbras. Biex dak li jkun jilħaq lan ukoll li jikkontrollak hemm tattika oħra. Mela mhux biss bniedem biex jikkontrollak jużalek l-iskrittura b'dan mod, imma hemm tattika oħra. Ħafna drabi ċertu leaders biex jikkontrollaw membri jiżolawhom, x'jiġifieri, jiżolak. Min ġie abbużat, ħanaqsam magħkom ċertu testimonjanzi u stejjer qosra ta' nies għax dawn jafu x'jiġifieri l-abbuż. Xi ħadd qalek ara. Il-pastor ma kienx jieħu pjaċir li nitħallat ma' Kristjani semmejtilkom din, minn knies oħra biex jiżolak. Ma kienx jieħu pjaċir assolutament. Kien ridni nibqa' ristrett biss għal membri tal-Knisja tiegħu biss. Saħansitra rrid jipprojbixxini mill-insegwi u nisma' predikaturi oħra li hu ma japprovax. Għal darb'oħra, aħna wkoll nagħtu pariri, isma' l dak. U tismax il-ieħor, pastor ħajsuġġerilek għax jimpurtaħ minn ruħek, imma mhux jimponi fuqek u b'teddida li jekk ma tagħmilx hekk min jaf x'jiġrilek. Le, xi differenza taraw, tattika oħra biex jikkontrollak. Qegħdin niftehmu ġifieri assolutament taqgħux għal dan l-abbuż spiritwali. Persuna f'awtorità wkoll tabbuża minnek meta titolbok lealtà assoluta. Ħafna jgħidu li l-aktar karatteristika distintiva tal-abbuż spiritwali hija propju l-enfasi żejda.
u ripetuta dwar l-awtorità tal-lider. Il-ħin kollu, repetutament, jgħidlek li l-pożizzjoni tiegħu iminalla nnifsu. Irid ifakkar, li il-ħin kollu jfakkar illi isma' jiena l-midlub tal-mulej, jiena l-missier spiritwali tiegħek, jiena l-apostlu, jiena l-profeta. Il-ħin kollu jtemmalek it-titli. Il-ħin kollu jtemmalek it-titlu tiegħu. Għalfejn jagħmlu dan għax irid jabbuża minnek spiritwalment. Allura din ir-ripetizzjoni żejda m'għandekx għalfejn toqgħod tajt int min int il-ħin kollu fil-kull priedka. Le, l-awtorità tiegħek hija minn Alla, m'għandekx għalfejn toqgħod temmaħħa l-ħin kollu in-nies u dawk it-titli prestiġjużi li inti tajtlek innifsek jew li xi ħadd ieħor tak u inti tajt lilu. Għalfejn tal-enfasi l-aħwa, għajdu li intom. Għalfejn taħsbu tal-enfasi ta' dan nies illi nkollu jgħidulek u jtemmawlek it-titli biex ma jippermettulekx li tikkuntrarjhom għalhekk. Għax jekk inti tikkuntrarjah bniedem qed tmur kontra l-mulej. Mela allura x'irid jikkontrollak u jġalek tagħmel kull ma jgħidu u jrid il-lealtà għamja tiegħek, il-ħin kollu jtemmalek l-awtorità tiegħu. Jew ta' dawk ta' madwaru. Ukoll min jabbuża ħafna drabi jisħaq li tkun kontabbli lejh f'kollox. Jiġifieri tkun accountable lejh f'kollox. F'ġematek kull ma jiġri fil-ħajja tal-individwi b'xi mod jew ieħor jasallu l-pastor. B'xi mod jew ieħor taf jew ma tafx ħajasallu. Minn dawk l-individwi dak iċ-ċirku ta' ġewwa. Dan joħloq klima ta' biża l-aħwa fil-Knisja. Ħabi, in-nies imbagħad bħal tfalu, imbagħad jaħbu. Kulħadd jaħbi għaliex għax jekk ħassiru jafu din ħaġa jmorru jgħidu lill-pastor. Kulħadd jagħmel l-affarijiet minn taħt li ma jmurx il-lider isir jaf b'xi ħaġa li hu ma approvax. Għandek klima ta' abbuż spiritwali meta dan iseħħ. Mhux biss lider abbużiv jiċċensurak. Xi ġifieri jiċċensurak. Qed nitkellmu anke f'każijiet estremi, illi ebda deċiżjoni ma tkun tista' tieħu inti qabel ma tkun approvata minnu. Il-vittmi, again, forsi jgħidu f'każijiet estremi, imma jiġru, jgħidulek xi ħaġa kara. Di testimonjanza oħra. Bilkemm stajt nagħmel xi ħaġa, jew mur x'imkien mingħajr ma kont irid nagħti spjegazzjoni u niġġustifika nnifsi fejn u ma min kont jew x'għamilt. Kont inħossni l-ħin kollu taħt skrutinju, isek taħt mikroskop. Kont inħossni li kull mossa li kont nagħmel kont qed niġi eżaminat u ġudikat. Saħansitra kont qed inħossni qed nidneb jekk qabel neħu ċertu deċiżjonijiet ma jkollix il-permess u l-barka tal-pastor. Mhux l-ewwel darba li għax ma qabilx, spiċċajt ma ħadx dik id-deċiżjoni li kont konvint li kienet għalija u ma ħadtix għax rid noġbu u nidher li jien ubidjenti għalih f'kollox. Mela allura persuna abbużiva jiċċensurak. Jiena niftakar ħafna snin ilu. Jiena kont parti minn komunità tal-Patt jgħidula Covenant Community fejn kont ħedu l-affarijiet b'sejta ħafna. U darba ġie wieħed ikellimna konna għadna żgħażagħ, kont għadni ġufni ġifieri. Ġie wieħed ikellimna, ma nafx inti kontx hemmhekk. Kien hemmhekk. U fost affarijiet oħra kienet ikellimna fuq dating da. U għalinna fost affarijiet oħrajn. Qabel ma tiddejtjaw, l-ewwel tidu tavviċinaw il-lider biex jitikom il-permess. Mhux biss, ara ma toħorġux flimkien u taqbdu dej xulxin qabel ma tinfurmawni u ngħidilkom tistgħu taqbdu dej xulxin. Araw fejn nistgħu naslu l-aħwa. Da mhuwiex shepherding kif tgħidilna l-Iskrittura, dan huwa abbuż spiritwali. Qegħdin niftehmu allura għalkemm tajjeb ħanamluha ċara. Tajjeb li titlob parir, jekk inti ġuvni u tfajla mela le titlob parir fuq deċiżjonijiet, tajjeb li tkun accountable għal xi membru matur fil-Knisja mela le, imma tħalli l-ħadd jabbuża minnek billi jiċċensurak. Okay, billi jiċċensurak. Ukoll min jabbuża spiritwalment jistenna minnek dina wkoll komuni ħafna is-silenzju.
u s-segretezza. Dawk li ġew abbużati spiss jirrakkontaw kif dejjem issiktu. Issiktu. Mill-ewwel. U meta ma qablux ma xi ħaġa, sar minn kollox biex jalqulhom ħalqhom, blokkjawhom. Ebda ġieli fuq Facebook mill-ewwel u anke mill-kuntatt personali. Bniedem irid jabbuża minnek, iridek tiskot, Isemgħu kliem ta' vittma oħra din. Jiktebek, tiktebek. La kont kapaċi. U lanqas tħallejt nistaqsi mistoqsijiet li kelli. Jew insemmi xi preokkupazzjoni. U lanqas nixxerja minn xiex kont għaddejja meta kelli xi dubji. Meta kont nuri nuqqas taqbil ma dak li kien jikmandaw il-pastor, jew nidher li minix nobdi d-direttivi tiegħu, kien jgħidli minix qed nissottometti lejn il-mexxejja tal-Knisja kif jordna li Alla. Minix qed nobdi u nissottometti li nifsi lejn il-missier spiritwali li Alla nnifsu poġġa fuqi, qed noħodha kontra midnuk tal-mulej. Imisni nindem u nitlob skuża. U ma nerġax, ismawdi, u ma nerġax niftaħ ħalqi u nsemmi dawk il-kwistjonijiet jew dawk id-dubi. Għala ħalqek. U meta xi wħud pruvaw għat-tieni darba forsi, anke jitkellmu mal-membri, għax din isba' issa wkoll mal-membri issa, mhux biss ma' dawk li kienu qed imexxu, jgħidulek ukoll li daw iddefendew lilhom infushom u anke lill-pastor. U iġbuhom xi ħaġa hekk. Dan ftit testimonjanzi qed naqsam magħkom. Il-membri daw qed tgħid li hemm xi problema. Naħseb huwa inti l-problema. Inti troublemaker hawn, għandek spiritu ħażin. Ix-xitan qed jinqeda bik. Għandek bżonn healing, għandek bżonn deliverance, dax tkun ressaqt mod leġittimu, xi dubju ta' ġifieri, ikomplu. Inti tiġġib il-firda fil-Knisja, qed tkisser l-imħabba u l-unità li ngawdu li dejjem gawdejna. Qed turi nuqqas ta' rispett lejn il-pastor, jaqgħu qed tgħid għalih, għaliex qed tippersegwetah miskin. Dak li qed tgħid se tagħmel ħsara lill-ministeru tiegħu, lill-Knisja tagħna, iqaf qed jgħidlek. Ħalqek. Dak li qed jgħidulek, titkellimx. Tiftaħx ħalqek ara ma jfettillekx. Qed jintimidawk. Qed jintimidawk biex jippruvaw jalqulek ħalqek. L-aħwek jekk inċedu għal din manipolazzjoni spiritwali taf x'jiġri hu, tkun qed tipproteġi il-min qed jabbuża. U qed tħallih ikompli bl-abbuż tiegħu fuq ħadd ieħor. Tkellmu u tħallu l-ħadd jalqilkom ħalqhom. Dejjem mod tajjeb, fil-ħin, fil-waqt, u għandna regola minn Skrittura imma tħallu l-ħadd jabbuża minnkom u jalqilkom ħalqhom. Ħalqhom. Iktar. Lider abbużiv jenfasizza il-prestazzjoni performance, jiġifieri, alright, jenfasizza din. U dan jiġri, meta tinduna bih, għaliex il-membri fihom ikun hemm jisek preokkupazzjoni esagerata, u kontinwa, jekk hux qed jagħmlu biżżejjed. Again, kull Kristjan għandu jkun imħeġġeġ biex javvanza, imma mhux hekk qed ngħid. Dik il-preokkupazzjoni li qatt mu qed nagħmel biżżejjed, minix qed inġor biżżejjed, minix qed nieħu biżżejjed responsabbiltajiet, dak il-peace li jasrek, li jafġek. U allura x'jiġri? Daw in-nies jispiċċaw iżommu kont, forsi mentali, ta' kull ma jagħmlu u jħossu l-bżonn li jixxerjawh. Għalfej, għax inti meta tippubblika dak li qed tagħmel, allura l-performance tiegħek ħatidher aħjar. U jekk il-performance tiegħek f'ġemgħat abbużivi tikber, allura inti ħadd tkun iktar aċċettat, aktar afdat, ħadd tingħata ministeru, eċċetera, eċċetera. Min jabbuża minnek iġalek u jfittex il-prestazzjoni tiegħek. Mod eżaġerat. Ukoll mhux b'mod bibliku li wara kollox għandna nagħmluha għax dejjem għandna navvanzaw il-qudiem. Lider abbużiv ukoll jitlob minnek din għandha x'taqsam ma' punt li semmejna sottomissjoni totali. Ma tistax tiddiskuti, l-ubbidjenza tiegħek hija indiskutibbli. Jekk intqal xi ħaġa inti trid tobdi l-awtorità li hu għandu fuqek. Ripetutament nerġa' ngħid u regolarment ifakkar lill-membri li huma jridu jobdu
li l-awtorità tiegħu minn Alla u jridu jobduh f'kollox. U din hija arroganza, mhux hekk jew le. Hija arroganza għaliex imbagħad mhux ħajjippermettilek illi inti tfalli jew tagħmel xi żball. Le, mhux se jippermettilek tikkritikah, tikkoreġih, titolbu jiġġustifika xi tagħlim inti jew m'għandekx ċans. Għax kif tażżarda tagħmelek mill-ewwel jaqa' fuq difensiva. U xi drabi anke b'mod aggressiv, din annutawha l-aħwa. Il-mod, it-ton, l-attitudni aggressiva, din hija l-attitudni tal-qaddej tal-mulej, ta' pastor, din ix-xoma minn seba' minn il-bogħod, ix-xoma minn seba' minn il-bogħod, x'attitudni hi l-aggressività, anke biex jikkorreġi, m'hemmx lok għaliha, m'hemmx lok għaliha. U dan għalfejn jagħmlu biex jintimidak, trid tobdi. X'hekk qal hu inkella dini jekk ma tobdix mhux lilu mhux qed tobdi ta' x'Alla. Qed titradixxi mhux biss lilu imma lill-Alla. Araw x'gravità ipoġġi fuqek biex inti tajt Marelli ma nistax ma nobdix, jekk ma nobdix lilu mhux nobdi lill-Alla, rid nobdih. Jiġifieri again kemm il-darba jintuża l-iskrittura u Hebrej 13-17 kemm temma wilhom di obdu lill-mexxejja tagħkom u sottomettu għalihom u oħrajn. U skurja vera dik, m'għax differenza milli jiġi temmaħħielek, il-ħin kollu jirrepetilek, orrajx differenza, l-aħwa, is-sottomissjoni biblika u di tinsewix. Fil-familja talla u fil-realtà fil-familja naturali ukoll, mhux biss talla, qatt ma trid tkun infurzata jew imposta fuqna. Ifhmuha din. Is-sottomissjoni fil-familja talla u fil-familja naturali dejjem trid tingħata liberament. Meta xi ħadd jiddomandalek trid tobdini qed jagħmel hekk għax irid jabbuża minnek. Okay? Importanti tifhmu dal-punt ukoll. Nikkonkludu din il-parti, l-aħħar żewġ punti fuq il-karatteristiċi tal-abbuż spiritwali. Fejn hemm abbuż spiritwali jkun hemm ukoll xi forma ta' kastig. Din tistema stramba, imma hekk jekk ma tobdix, jekk ma tkunx in line mat-talim jew mad-dutrin jew ma' dak li qed jgħid il-pastor, ħadd tiġi kastigat. Kastigat mhux jisawtuk jew jifrustawk, ippenalizzat. Ippenalizzat. Dan jiġri jiżolawk, jwarbuk, tingħata l-ġemb, titwaqqaf minn xi ministeru li jkollok f'daqqa waħda hekk, mill-ewwel. Għati ċans il-ħadd ieħor kastig dak, qed tiġi penalizzat għaliex għax azzardajt forsi turi xi dubju. Ukoll il-kastig jasallek billi tkun umiljat. Kemm smajta dejjem minn nies li esperjenzaw l-abbuż spiritwali. Jumiljawhom l-aħwa. Il-leader jumiljak individwalment, iġibek kif ngħidu żibel, jumiljak. Ukoll ġieli f'ħafna anzi mhux ġieli f'ħafna mill-każijiet tiġi umiljat pubblikament fost il-ġema. Il-kastig dak għax ma bdejx. U allura intibża. L-oħrajn, jekk inti għad f'ġema u tismaw lili numilja xi ħadd li tkellem mela xtajt. Aħjar ma nippruvax nagħmel l-istess xi darba għax inkella ħajġri l-istess ħajumiljani da. Iva, din l-attitudni nerġa' ngħidilkom tal-qaddej tal-mulej. Din hija l-attitudni ta' pastor, dawn huma l-kwalitajiet sbieħ li semmejtilkom, aqrawh kapitlu 1 mill-Epistola ta' Titu, aqrah. Jien kieku xi ħadd ikoll intih parir biex kollu dubju jekk lider u abbużiv. Aqra daw l-kwalitajiet, wara tarahomx fil-lider u fil-pastor tiegħek. Aqra. Għax daw jispikkaw, jew li jkunu hemm, jew li mhux qegħdin hemmhekk. Fl-aħħar nett, fejn hemm l-abbuż spiritwali, wieħed jinnota wkoll ċertu superjorità reliġjuża. Elitiżmu. Esklużiviżmu ngħidulu, Aħna biss tajbin, l-oħrajn kollha ħżiena. Jgħidulek xi ħaġa hekk ara. Aħna l-Kristjani vera, aħna l-Kristjani vera, aħna għandna l-Evanġelu veru sħiħ, l-Ispiritu Santu, smawhom ta' dawna smajnihom, l-Ispiritu Santu fostna jinsab, niddubitaw,
u ġili aktar milli ma jiddubitawx. Jekk l-oħrajn mhumiex Kristjani, l-oħrajn kollha niddubitaw jekk għandhom xi spiritu ta' Alla, u jgħidulek bis-serjetà, ara x'elitiżmu, ara x'superjorità, xi kburija spiritwali l-aħwa. Il-pastor tagħna biss jgħallem il-verità. L-oħrajn xejn. U biss jinterpreta l-iskrittura ta' u biss. Il-mulej li biss ikellem u permess tiegħu biss jitkellem. Fil-fatt, fit-tali ġemat, il-membri jiġu malma indirettament u ġili direttament biex jimblokkaw kull informazzjoni li tikkritika l-grupp tagħhom. Qed tifhmu għadin? Jgħidulhom kull informazzjoni illi b'xi mod tikkritikana lilna imblukkawha, tawha l-barra. Għaliex? U għaliex jagħmlu hekk? Għax jekk jaċċettawha, qed jammettu ċertu djufijiet. Mhux hekk? U allura ma jibqgħux l-elit, il-krema, jekk nibdew naraw li aħna għandna dat difett, għandna d-djufija m'għadniex l-aħjar allura issa u bdejna bil-mod niżlin. U meta kritikati, isemgħu din għax di komuni wkoll, anke b'mod ġust, meta xi ħadd jikkritikhom b'attitudni korretta, ġifieri nafu x'ġifieri u anke b'mod tajjeb x'jużaw l-argument aħna vittmi. Qegħdin jippersegwitawna għax huma l-elit. Ħadd ma jista' jkritihom, ħadd ma jista' jiġbdilhom l-attenzjoni u meta jagħmluha jippersegwitawna. Allura iktar konvinti li qegħdin fit-triq tal-mulej, aħna l-vittmi. Mu veru xejn. L-aħħar parti, ir-raba parti propjament. X'inhu huma l-effetti fil-qosor dawn l-aħħar żewġ partijiet fil-qosor. Fukajna forsi na iktar ħin fuq dak li għadna kemm għadna. Ir-raba parti, x'inhu huma l-effetti? X'inhu huma l-effetti fil-ħajja ta' individwu illi jesperjenza l-abbuż spiritwali. Ħansemmuhom fuq. L-ewwel qed ivarjaw, mhux hekk? L-effetti ivarjaw minn persuna għal oħra. Jiddependi ħafna mill-intensità tal-abbuż, ovvja, u wkoll mill-karattru ta' dak li jkun. Min għandu karattru, u min għandu karattru iktar sod, u allura l-effetti fuqhom ħajkunu xi ftit jew differenti. Għax mhux kull persuna tesperjenza dawn l-effetti negattivi bl-istess mod. Nista' ngħidilkom jekk l-abbuż spiritwali ma jiġix affaċċjat, mhux ħajtnaqqas. Tafu għaddi kwalinkwa problema, vera jew le. Jekk ma taffaċċjaħiex, prova taħrab minnha, hemm ħadib anzi tikber. Ġifieri u dawn l-effetti li ħansemmilkom xi wħud minnhom, jekk ma tiddiljax magħhom, ħajibqgħu hemm u ħajkomplu b'xi mod jew ieħor jikbru fik. Ġifieri dawn l-effetti ħaġa inkredibbli jaffettwaw l-areas kollha tal-persuna, jaffettwawna kollha kemm aħna biex ngħidu hekk il-ferita mhix ferita superfiċjali, imma ferita fil-fond. U jesperjenzaw min jgħaddi minn dan l-abbuż impatt trement. Għas timmaġinaw, jintlew brabja, ħafna nies jgħidulek li jħossuhom irrabjati. Minħabba l-inġustizzja li saret ilhom. Għax fl mill-aħħar l-abbuż huwa inġustizzja u li jħossuhom irrabjati. Jitilfu l-fiduċja fihom infushom din oħra. Għaliex? Għax jirrealizzaw li ma kinux kapaċi jindunaw. Jirrealizzaw li ismar naqra ħallejna l-dak li jkun jabbuża minna u jitilfu l-fiduċja mill-ġudizzju tagħhom. Għax konna kapaċi taf inti niddixxernu u jitilfu dik il-fiduċja, konfidenza li jkollhom anka fil-ġudizzju tagħhom. Spiss jesperjenzaw konfużjoni mentali u jħossuhom mitlufa. Kif ngħidu bniedem isu jintilef, ma jafx fejn jaqbad jagħti rasu. Xi wħud minnhom esperjenzaw solitudni, loneliness. Għaliex? Għax dawk li sa ftit żmien ilu kienu l-familja tagħhom. Issa inqatgħu minn magħhom. Dawk li n-nies kienu vera eżiż għalihom, issa m'għadhomx. U allura jħossuhom waħedhom, maqtugħajn fis-solitudni. Ħafna drabi jagħtu t-tort lilhom infushom. Din oħra min jesperjenza l-abbuż jgħid naħseb jien responsabbli ta' bil-forsa minn xi ħaġa ħażina jien, iweħħel fejn nifsu x'ħasseb. Dawk li jinqataw
Jirnexxilhom bil-grazzja tal-Alla u bl-għajnuna forsi ta' persuni jinqataw minn dal-grupp fejn jesperjenzaw l-abbuż spiritwali ukoll jesperjenzaw nawfraġġju tal-fidi tagħhom. Jitilfu kull fiduċja f'Alla, spiss jitilfu l-fiduċja fil-kelma tiegħu, jitilfu l-fiduċja fil-leaders li Alla appoġġja, jitilfu l-fiduċja u jesperjenzaw nawfraġġju tal-fidi tagħhom. Minħabba f'hekk isibuha diffiċli immens li jerġgħu jingħaqdu ma' kniesi oħra. Mhux hekk? Kważi impossibbli għalihom li jerġgħu jingħaqdu, jerġgħu jafdaw u dawn tifhmuhom ta' dawn l-eżempji għax anke fit-tipi ta' abbużi oħrajn vera mara ġiet abbużata dawn kollha tarhom ripetuti. Tajlek diffiċli nerġa' nafda. Diffiċli u tifhimhom. Lil dawn nadruhom l-aħwa. Lil dawn nadruhom u ħafna drabi dan huwa rispons normali. Dan mhux qed jeżaġeraw, dan huwa rispons normali għal avveniment traumatiku bħalma huwa l-abbuż spiritwali. L-aħħar parti. Nindirizzaw kemmtejn il-dawk li jistgħu jkunu qed jesperjenzaw abbuż spiritwali jew li wkoll fil-passat esperjenzawh. L-aħwa forsi inti persuna li għaddejt jew għaddej minn dan l-abbuż u m'intix ċert jekk ilek tħoss xi ħaġa mhix floka, xi ħaġa ma tdoqlokx f'dil-ġemgħa ilha tberren, hemm xi ħaġa mhix qed iddoqli, ma tistax teħles minn dik il-feeling. Meta pruvajt titkellem ma' xi ħadd, mhux talli ma ġejx mismuħ, mhux talli m'hemmnukx, iżda ħadfuk. Minn dakinhar forsi bdejt innota li twarrabt, bdew jiżolawk bil-pulit. Qabli issa taħseb illi żbaljajt. Li ftaħt ħalqek, qed tgħid għamil żball, ma jmissnix tkellimt u kien ikun aħjar kieku għalaqt ħalqi. Ħallejt l-affarijiet għaddejjin. U wkoll tista' tibda tirraġuna u tgħid li dak li għaddej minnu jekk issejjaħlu abbuż spiritwali jkun too much. Forsi qed taħseb hekk u le mhux daqshekk, forsi xi ħaġa oħra ma nsejjaħlux abbuż spiritwali dana. Ħija oħti, jekk inti għaddej minn dan iż-żmien nistiednek tikkunsidra bis-sejr ta' dawk il-karatteristiċi li għadni kemm semmejtilkom. U għarek mhux preżenti fil-ġemgħa li inti tappartjeni għaliha, għarek inti jew xi ħadd minn dawk ta' madwarek u xed tesperjenzhom, jew esperjenzajthom, u allura jekk u meta tikkonvinċi ruħek li dak li qed tara u fil-fatt abbuż spiritwali taf x'għandek tagħmel? Taffaċċa r-realtà u tippruvax twarrabha. Tippruvax timminimizza, għax minn għalik ħadd tisparixxi, le. L-aħjar deċiżjoni għalik u dina ngħiduha b'responsabilità taf x'inhi? Twarrab. Jekk inti konvinta li qiegħed f'dal post fejn qed isir u qed tinduna u ċert li tisir l-abbuż spiritwali fuqek jew fuq ħadd ieħor, iddistakka ruħek minnu illum qabel għada. Tħossokx li inti obbligata li tibqa' hemm. Mhux obbligat, inti m'intix obbligata tkun mela le membru f'ġemgħa, imma m'intix obbligat tkun membru fi knisja abbużiva jew fi għandek pastor abbużiv. Ġifieri l-impenn lejn knisja lokali huwa kmandat mill-Iskrittura, ħanajduha ċara. All-right, però f'dal każijiet m'intix obbligat li tibqa' hemm, anzi obbligat li titwarrab, li tmur il-bogħod. Jekk f'dan iż-żmien forsi qed tiddeċiedi xi membru jew membri kif dejjem jiġri javviċinawk u jippruvaw jikkonvinċuk u jippruvaw jiskużaw lil pastor u jgħidulek u le forsi mhux daqshekk gravi marġi fisser hekk, iċċedix, dan żball li jagħmlu anke ħafna nisa jkunu abbużati ta' ma xi ħadd u le forsi ma rridx ifissirha u le xi ħobbok u le. L-abbuż jekk qed isir m'hemmx, tħallix il-ħadd min jiskużah. All right, importanti. Issa ma' l-aħħar testimonjanzi ta' persuna li sfat abbużata wkoll spiritwalment. Qalet hekk, il-membri tal-qalba di sejħiltilhom il-yes people, dawk li jinkollu jgħidu le, yes, ngħidilhom jien, dejjem kienu jresquli numru ta' skużi jew ġustifikazzjonijiet
Dawn pruvaw jagħmlu minn kollox biex jiddefendu l-pastor. Kellhom spjegazzjoni kredibbli għal kollox. Sintendi għax ma xtaqux l-Ministeru tiegħu li fajnihom kienet jidher qed jagħmel suċċess jiċċappas jew saħansitra jispiċċa fix-xejn. Fost ħafna skużi oħra kienu jgħiduli wkoll forsi tħoss li żbalja l-pastor imma għandu erjes oħra tajbin ta'. Mhux midem tal-mulej, mhux midem tal-familja, minn kollox pruvaw jagħmlu biex jipproteġu l-imix tiegħu, xorta qatt ma konvinċewni. U mbagħad fit-tul ġabet eżempju ieħor u qalet li kieku xi ħadd jiġi jgħidlek li kien hemm għallim abbuża minn bintek fl-iskola. U inti taqsam ma' xi ħadd u jgħidlek imma taf kemm muallim tas-sajns tajjeb ta' tgħidlu rajt mela ma ġara xejn għax għallim tas-sajns tajjeb, allura jista' jabbuż. M'għandux jaqsam xejn. M'għandux jaqsam xejn. Dawn huma kollha skużi biex jiġġustifikaw l-abbuż tagħtix kasom. Naf nerġa' nindirizza lilek jekk qed tisma' mhuwiex faċli persuna tinqata' minn fejn tkun. Diffiċilismu. Jien għandi ġo moħħi stampa ta' ġuvni li jiġi inkellmu nispjegalu nurrieħ bl-iżbal jammetti l-iżbal u bidmuħ fajneħ jgħid li nixtieq nitlaq ma nistax nitlaq araw naqra. Diffiċilismu nifhmuhom il-dan nies. Mhux kulħadd l-istess imma hu min isiba diffiċli jaqta'. Dawn in-nies huma eżiż għall-persuna. Huma eżiż għalik jekk qed tisma' ishom il-familja tiegħek. U d-deċiżjoni li titlaq hija waħda massiva. Ħajkollok tħallas prezz għaliha. U ħafna drabi għalhekk tibża għax ħadd esperjenza tensjoni qawwija u reali. Wis probabbli dawk li kont close magħhom ħajwarbuk, jew fl-estrem li ieħor ħajkuntattjawk, jibbombardjawk b'messaġġi. Dawn huma l-iktar nies li inti minn għalik kont tħobb u kienu jħobbuk. Laqgħa waħda kif turi xewqa li tiċċaqlaq ħajbombardjawk mingħajr ħniena. Orrajt, tistennix li jifmuk. Dawn qed jgħixu taf x'ngħidula qed jgħixu l-gidba tal-grupp. Hawn nies qed jgħixu l-gidba tal-grupp. U mhix se jammettu għax jekk jammettu hekk, id-dinja xkejkna tagħhom li dduru mibnija fuq il-pastor tikrolla. Tistennewx li ħajfmuk. Nassigurawk illi wkoll ħajkalunjawk wara li titlaq. Jingħad skoss affarijiet fuqek. Saħansitra li inti għax biss kont Kristjan, ħajkissrulek il-karattru tiegħek. U dawn min nistalla, tinsewx. Imma x'ażardajt twarrab, allura ħataqlaħħa fuq rasek. Jekk kien persuna tinsaf di sitwazzjoni, ħantik parir tevita dawn l-iżbalji li ġejjin u nibdew nikkonkludu. Mela, l-ewwel nett. Ġa semmejnija xi ftit tajġ u iva mhux darba ġrat qabli ma terġax tiġri. Tirraġunax hekk l-aħwa. Jekk l-abbuż sar darba ħajerġa' jsir. Orrajt ta' mhix dal-iżbal. Jew tajġ u iva mhix xi ħaġa daqshekk gravi. L-esperjenza ta' abbuż spiritwali għamlitlek il-ħsara. U ħadd tagħmillek il-ħsara u qed tagħmillek il-ħsara wis iktar milli timmaġina int. Emmnuni. Mhix xi ħaġa hija le, hija gravi. Orrajt ħadd tħalli impatt negattiv qawwi fik, wis aktar milli tista' taħseb. Tagħmilx l-iżball ukoll li tiddeċidi tibqem biex minn għalik tgħin il xi oħrajn. Orrajt, għax jekk nibqgħu hawnhekk ara forsi jista' ngħid dawk li qed jiġu abbużati qegħdin maqbudin fin-nas sta ngħinhom jien. L-ewwel ħussib tiegħek innifsek. L-ewwel saħħaħlek innifsek, warrab u tsaħħa u mbagħad forsi ta' u probabbli le. Jekk inti trid l-oħrajn ikkuntattjhom mela le u għejn l-oħrajn. Imma tibqax hemm bil-min għalik ħatejn il-ħadd ieħor. Orrajt għax tkun qed tagħmel deċiżjoni żbaljata. Tagħmilx li żball ukoll li jagħmlu ħafna li titlaq u tiżola lilek innifsek. Xi ħadd qal l-aħwa illi jekk inti pereżempju mort tabib sewwa u dana għaża għamel żball. Inti ma tax daqshekk mort tobba? Mhux hekk jew mhux hekk. Ma jekk inti kellek esperjenza ta' abbuż spiritwali kif qed tisma' fil-Knisja, tax daqshekk mela knejjes? Le. Mhux hekk ġifieri mhix raġunar dina importanti. Ġifieri li mhux għax kellek esperjenza kera allura tiżola lek innifsek, fittex u sib Knisja sana.
Fittex u knisja ġa, veru ngdimt, imma postijiet fejn tista' tgawdi ambjent pulit, u fejn tista' inti wkoll ma ssib ebda forma ta' abbuż spiritwali. Nerġa' nfakkarkom li bħala Kristjani postoku fil-knisja lokali. Ejja irduha l-mentalità żbaljata li jien tista' tkun Kristjan id-dar waħdek. Kitba faħxija tax-xitan li qed jinqeda biha u jkisser diversi persuni. Le, il-pjan Alla dana mhux qed ngħidu jiena, dana taqraw fl-Iskrittura nif kemm il-darba smajtuha, postna mal-ġema flimkien mal-aħwa. Importanti ħafna. Jiġifieri tagħmilx dal-iżbal veru diffiċli biex terġa' tafda, imma mhux impossibbli. Mhux impossibbli. Żball ieħor toqgħodx lura jew tibża titkellem fuq l-esperjenza tiegħek. Sintendi mhux biex toqgħod qasqas issib xi ħadd ieħor li għadha mill-istess esperjenza u ħallikom tiftħu l-kanuni mhux ħadd edifikaw il-xulxin. Però le, għandek bżonn titkellem fuq l-esperjenza tiegħek. Sib xi ħadd matur, sib pastor matur, sib xi ħadd li għandu esperjenza f'din l-erja u għandek bżonn titkellem fuq l-esperjenza li għaddejt minnha. Importanti. Okay? Ukoll ara qatt ma taqta' qalbek, din importanti għaliex possibbli tkun irrestawrat. Weġġajt forsi, ingdimt, imma l-Alla huwa possibbli li inti terġa' tkun fuq saqajk. U tkun fuq saqajk iktar b'saħħtek. Eftakruha din u dak li għaddejt minnu kif dejjem jagħmel Alla magħna jużah. Biex imbagħad inti tkun tista' tbierek il-dawk illi jsibu ruħhom fis-sitwazzjoni li kont int. Jiġifieri taqtax qalbek, vera forsi l-proċess ta' fejqan ta' tisħiħ jieħu fit-tul, imma qatt u qatt taqta' qalbek għaliex kif toħroġ minnu toħroġ aktar b'saħħtek aktar matur. U finalment ħu ħsieb li ma titlef qatt il-fiduċja tiegħek f'Alla. Tweħħilx f'Alla. Ara ma titlifx il-fiduċja tiegħek fil-kelma tiegħu għax abbużaw minnha. Ara ma titlifx il-fiduċja tiegħek fil-leaders. Li huma leaders tal-mulej. Le, titlifx il-fiduċja tiegħek fil-mexxija ta' Knisja f'Alla u lanqas fl-Iskrittura. Mela nikkonkludu l-aħwa l-abbuż spiritwali huwa wisq aktar mifrux fil-knejjes lokali milli timmaġinaw. All right? Mhux biss huwa wisq aktar dannuż milli naħsbu. Tajjeb, u l-ħsara li tirriżulta minnu hija serjissima. Intaqgħu man-nies u tindunaw kemm il-ħsara hija serja. It-traċedja f'ħafna mill-każijiet mhix biss l-abbuż qed isir, imma li meta jseħħ u jkun mikxuf minn xi ħadd, in-nies b'mod speċjali il-membri tal-Knisja ma jammettux. Ma jammettux. U allura jibqa' ma jsir xejn dwaru u l-vittma titħalla tfendi għar-rasa. X'ħasra illi nħalluhom għar-rashom, nagħtuhom il-ġenb. U meta nagħmlu hekk bis-silenzju tagħna nkunu qegħdin ukoll ikunu kompliċi ma' min qed jabbuża. Għadna ħafna, ċertament m'għadniex kollox, għax l-abbuż spiritwali huwa topic vast, imma nispera li għadna biżżejjed. Nispera li għadna biżżejjed biex ikonna din l-idea aktar iffurmata. Fil-knejjes tagħna, fil-knejjes ta' Sidna Ġesu Kristu, assolutament m'hemmx lok għall-abbuż. M'hemmx lok għall-abbuż fil-ġisem ta' Kristu. La dak fiżiku, la dak sessuali, la dak psikoloġiku, la dak emozjonali u lanqas spiritwali. La mill-mexxejja u lanqas minn xi membru. M'hemmx lok għalih. Mela l-aħwa jew mqanqlin minn l-imħabba. Importanti nikkonfrontaw kull forma ta' abbuż li nintaqgħu miegħu, kull meta u kull fejn narawh. Nagħmlu minn kollox, ma nibżawx biex inwaffquh u neqerduh mill-knejjes tagħna. It-talba u x-xewqa tagħna u nagħlaq b'dan hija li knejjes Kristjani lokali ikunu dak li suppost ikunu. Dan nixtiequ aħna li l-ġemat ta' Kristjani f'Malta jkunu dak li suppost ikunu. Xiex postijiet safe, healthy, sani, fejn tirrenja l-imħabba, fejn tirrenja l-armonija bejn l-aħwa u l-aħwa mal-pastor. Ġemat mexxejja għall-qalb Alla illi jeżerċitaw l-awtorità
motija minn mulej għal ġid u mhux għal ħsara tal-membri fejn kull individwu din hija xewqa tagħna jissottometti liberament għal dik l-awtorità korretta u wkoll fejn il-membri kollha jiffjorixxu, jimmaturaw u javvanzaw fil-fidi tagħhom b'mod pożittiv. Bħelsin u liberi minn kull forma ta' abbuż spiritwali. Amen.